Merħat niċċelebraw Pentekoste 50 ġurnata wara lejt il-kbir. Huwa iż-żmien fejn niċċelebraw li Alla huwa magħna. L-Ispiritu Santu, l-Ispiritu ta' Alla, l-Ispiritu li jagħti l-ħajja, l-Ispiritu li ġej mill-missier u mill-liben, l-Ispiritu illi qiegħed f'kull wieħed waħda minna li aħna li ġevejna il-Magħmudijiet tal-Ħristu. Aħna illi fina jammaj dal-Ispiritu ta' Alla, dil-preżenza ta' Alla illi aħna rridu kontinwament nieħdu ħsieb. L-Ispiritu ta' Alla huwa l-Ispiritu ta' Kristu li qam li rebaħ il-mewt. Kristu li huwa l-imħabba inkarnata, l-imħabba li saret bniedem u dan Ġesu għex għad l-imħabba b'mod mill-iktar sħiħ. U l-ek jew niċċelebraw li dan l-Ispiritu ta' Alla qiegħed fina u qiegħed bejnietna. Pentekoste huwa it-twelid tal-Knisja. Aħna illi nirċievu l-Ispiritu ta' Alla, aħna illi nieħdu ħsieb dal-Ispiritu ta' Alla, inkomplu nħalluh jaħdem fina, jaqgħadna flimkien bħala Knisja. Jiġborna flimkien bħala komunità. Nieħdu ħsieb din l-għaqda. L-għaqda li mħabba, l-għaqda fil-verità hija l-iktar ħaġa illi tirrifletti lil Alla. U għalhekk ix-xitan huwa dak illi jipprova jkissek kemm jista' jkun din l-għaqda. Jipprova jimlina blejra, jipprova jimlina bil-kilba, jipprova jimlina bil-mibeda u bil-nuqqas ta' maħfra xulxin. Nieħdu ħsieb din l-għaqda. Ma nħallu xejn l-ebda attitudni milli tkisser din l-għaqda. Tista' tkun il-bruda. U le, u iva mux kuħat qed jagħmel u iva aħjar nieħu ħsieb tiegħi nnifsi u nkissru il-gruppi tagħna, nkissru il-familji tagħna, nkissru il-komunitajiet tagħna. Irridu nkunu persuni koraġġużi li nħobbu, illi nidru li aħna dajfin, illi nidru li aħna forsi boloħ għal din is-soċjetà. Mela jalla li narħat tiċċelebra u niċċelebraw flimkien, kulħadd fil-komunità tiegħu dil-festa tant kbira ta' Pentekoste. Tinsiex tagħmel like, subscribe, tikklikja fuq il-qampina